Il-kumpanija TechMold se tinvesti €600 f'makkinarju ġdid wara li kwalifikat fil-skema msejħa Microinvest li permezz tagħha tikkwalifika l-tnaqqis fit-taxxa fuq l-investiment li se tagħmel biex tkabbar u tejjeb l-investiment tagħha. Dan tħabbar waqt żjara lill-Ministru għall-Ekonomija u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona għamel fil-bini tal-kumpanija f'Bulebel. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Kevin Busuttil qal li l-kumpanija li ilha topera għal dawn l-aħħar 15-il sena fl-oqsma tal-manifattura u t-tiswija tal-għodda kibret b'34% fl-aħħar 5 snin u llum qed tħaddem 20 ruħ. Is-Sur Busuttil li ilu 24 sena jaħdem f'dan is-settur qal li b'dan l-investiment il-kumpanija se żżid il-ħaddiema b'25%. Għandna stabilità li ma nkunx għadha filgħodu nsibu kontijiet tad-dawl għoljin u jinbidlu l-ħin kollu. Għandna stabilità li nafu li l-kera tagħna hija stabbli u ma nżiditx, anzi naqset għax is-service charge li kellna neħħit. Għandna points of reference illum il-burokrazija meta jkollna bżonn xi ħaġa kemm f'kull dipartiment ta' gvern naqset ħafna, point of reference fil-Business First. Business First huwa ħalpu ħafna, jiġifieri hemmhekk għandna xi ħadd li dejjem jiffollowjana, l-istess jiffollowjana mill-Malt Enterprise, għandna point of reference fil-Malt Enterprise u wkoll fil-Malta Industrial Parks fejn konna bżonn affarijiet ta' manutenzzjoni għandna point ukoll of reference hemmhekk. Il-Ministru għall-Intrapriżi Żgħar Chris Cardona qal li l-iskema tkopri wkoll l-ispejjeż ta' pagi jekk l-operatur iżid il-ħaddiema. Sostna li suċċessi ta' kumpaniji bħal dawn huma suċċessi għal pajjiż kollu. Il-Gvern jibqa' jagħti s-support tiegħu lil kumpaniji bħal dawn, kumpaniji li jkunu għamlu suċċess permezz tal-inċentivi li nagħtu, l-għajnuna li nagħtu, il-Business First li nagħtuhom support u point of reference kontinwu, kif ukoll naraw u nisimgħu min għandhom. Jiġifieri meta aħna niġu nagħmlu dawn it-tip ta' visits naraw x'qed idejjaqhom fl-ambjent ekonomiku, fl-ekosistema u nippruvaw nissupplementaw dak li jkun idejjaq jew kellha jkun mhux qiegħed ifixkel l-operat tagħhom b'miżuri konkreti b'miżuri tanġibbli.